Waħda mill-iktar ħsibijiet tankwi tal-ħafna nies da żmien tkun kif se nagħmel biex noħroġ tajjeb nieħu pjaċir, imma ma nħassarx dak il-progress kollu li għamilta u min jemmen illi bħal speċi jekk inti tixtieq tonqos, jekk inti tixtieq illi tilbes sajzi iżgħar, jekk inti tixtieq tkun komda li tilbes il-bikini fis-sajf pereżempju, allura ma tistax tieħu drink, ma tistax tieħu ċikkulata, ma tistax pereżempju tieħu xi ftit tikel minn xi pleter, eċetera, eċetera, eċetera. Mela, l-ewwel ħaġa li ngħidilkom hija di, meta intom ħatinbidlu, tinbidlux b'tali mod illi intom ħajjitkom issa qed iddur mad-dieta. Però dik li nsejħula dieta, illi fil-verità diġà ikun żball illi narawha minn dak il-lenti għax dieta għal ħafna nies fisser li nagħmel xi ħaġa għal xi żmien. Imbagħad inwaqqaf kollox, orajt nistgħu nimmaġinaw allura li wara dak iż-żmien inti mhux biss hemm ċans li teġa' tispiċċa kif kont imma ħafna nies anke jispiċċaw qar milli kienu. Orajt, minflok jdu narawha bħala xi ħaġa illi hija regolari, mela jiena ħansib sistema illi di kapaċi nkun komdu nżomma jew komda nżomma għat-tul ta' żmien. Mela dik hija number one. U ħafna nies jaħsbu illi iwa għat-tul ta' żmien jiena ma rridx nieħu ħellu kif qed insemmilkom ma rridx pereżempju nieħu drink, eċetera, eċetera, eċetera. Ir-realtà hija l-bot minn hekk. Fis-sens illi sabu li pereżempju xi tazza imbit ħatejnek illi anka inti mhux biss fost l-oħrajn sabu li tajba l-qalb, imma wkoll sabu li ħatejnek biex tkompli iktar man-nies. Naturalment il-fatt li inti tħossok ta' uman li inti li taf tmur man-nies bla ma trid ħajtik iktar pjaċir f'ħajtek. Kontrarju ta' min jaħseb li jekk ħatiħu tazza imbit, imbagħad wara ħatiħxien allura tħossok ħażin, eċetera, eċetera, hemm min iħossu guilty iva, tara naqra, jużaw il-kelma fottejta, ħad drink, mhuwiex il-każ, jiġifieri anzi, kif qed ngħidu tazza imbit tista' tkun illi tgħinek in the long run u mhux tfixklek. Illum nixtieq nagħtikom pariri żgħar ta' kif tistgħu toħorġu xorta, tieħdu pjaċir xorta, mingħajr ma tħossu il-bżonn illi tiffangaw fl-ikel u tiffangaw fix-xorb. Tajjeb, ġifri hemm differenza bej doqtu l-ikel, ħadd pjaċir bih u bej fangajt fih biex niżvoga. L-ewwel pariti ħajkun dan, illi bejn kull drink tieħdu fliexkun ilma, jew tieħdu pereżempju tazza ilma. Għaliex, mela ngħidu jiena, ħadd l-ewwel fliexkun birra. Isek bla ma trid ma nafx tiġrilkomx illi dik il-birra minn wieħed isir tnej u iktar ma jgħaddi żmien iktar inti jibdew jaqgħulek il-barriers inqas tagħti każ kemm qed tixrob, allura isek waqt li għandek il-kontroll. Dak huwa l-aħjar żmien li tajt isma' jiena għal kull fliexkun li ħanieħu. Għal mod tal-kelma jew għal kull tazza imbit li ħanieħu fliexkun jew tazza ilma. Għalfejn qed ngħidlek. Għax meta inti qed tkompli timla l-istonku tiegħek bil-likwidu, f'dan il-każ huwa l-ilma, isek ħatibda tirċievi s-sinjal minn ġol istonku għal ġo moħħok illi jisma' jiena qed nintela. Mela m'għandix bżonn nixrob daqshekk. Tajjeb, mela jiena ma tantx għandi spazju għal ħafna iktar xorb, naturalment dak ħajfisser illi inti ħadħoss anke l-bżonn li tixrob inqas. Ideja tajba ħafna wkoll tkun illi bej kull drink, pereżempju jkollok xi plater ordnati, naf għal mod tal-kelma xi plater li jkun fih kemm proteini u kemm forsi anka xi ftit fats, għal mod tal-kelma pereżempju xi cheese plater huwa fost il-favoriti tiegħi, illi sabu li aħna x-xorb jisir ilna ħafna mill-proteini illi nkunu anka kilna dakinhar stess u forsi anka proteini illi rabbejna bi-training għax aħna meta ntellaw ċertu muscle tone inkunu rabbejna ċertu protein u l-alkohol sabu li dak jisir ulna. Mela xi rridu nagħmlu? Malli dak insteraq nirreplacejaw malaj kemm jista' jkun. Allura ikel li huwa sinjur li huwa rich fil-protein ħajjejna mill-ewwel u wkoll l-ikel ħajjejna biex iħossu aktar mimlijin ukoll. Allura again ir-riskju li nixrob wisq u nixrob esaġerat ħajkompli jonqos. Mela, wara li mbagħad tkun spiċċat il-lejla fejn inti bdejt timmaniġja xi ftit kemm xrobt u ma xrobx, idea tajba ħafna tkun il qabel ma norqdu nieħdu jew xi protein shake pereżempju jew inkella xi organic protein bar. Again, minħabba raġuni qed insemmilkom illi aħna iktar ma nsteraq protein iktar għandna bżonn nirreplacejawh. Però sabu wkoll illi protein shake jew protein bar qabel ma norqdu ħatejnek ħafna anka biex inti tnaqqas ir-riskju li tqum hangover l-għada filgħodu. Tifmu nix ħażin minn xi wieħed li nħobb ngħid jiena isma' ħieħu protein shake flok ikelta.
mhux il-każ u dak ma nirrekomandawx. Anzi aħna kif jafu anka il-klijenti tagħna li nagħmlu għan nirrekomandawhom biss dawn l-affarijiet bħala alternattiva għal meta dak li jkun ma jistax jikol ikel solidu pereżempju, meta nqabad bil-ġen barra jew inkella m'għandux ċans illi jikol bejn is-session illi jagħmel tajjeb jew is-session illi għamlet is-sinjura u bej il-ħin tax-xogħol allura qisek tieħu dak il-protein shake jew dik il-protein bar ta' malajr. Però iva għandhom daw il-vantaġġi illi minkejja li mhux neċessarjament ħajimlew kafna fil-għaxija wara xi lejl barra inti. Bażikament ħajjejnuk biex anke l-hangover tal-għada filgħodu, speċjalment għalina li maħniex imdorrijin nixorbu ħafna, tkompli tittaffa. Xi ħaġa żgħira qed niftakar f'xi ħaġa żball li kont għamilt meta kont żgħir, darba kont xrobt naqra mhux ħażin, insomma bħal kulħadd xi darba oħra kulħadd jagħmilha. U għax kelli din ir-rutina minn meta kont żgħir dejjem nieħu protein shake dik il-lejl tistgħu timmaġinaw xi froġa kont għamilt għax malli bdejt nieħu l-ewwel żewġ boqqiet ta' dan il-protein shake tela kollox u jiġifieri għamilt lejl tistgħu timmaġinaw x'lejl imkisser kien biex nuża l-kelma mkisser. Tajjeb jiġifieri noqogħdu attenti li mhux qed naraw kullum kien idur bina xorta neħdu l-protein shake għax l-istonku tagħna hemmhekk maħna ħanamlu l-ebda ġid. Tajjeb daw kienu pariri żgħar. Morru ħudu pjaċir dan huma żmien ta' festi illi ta' min ingawduhom, però biex aħna dak li tant investejna matul il-ġimgħa, forsi waqt dawk il-group sessions illi għamilna waqt li qadna attenti anka għal dak illi kilna, ma nħassrux kollox fil-weekend jew inkella festa partikolari. Insibu l-bilanċ għax wara kollox, dak li qed nagħmlu maratona mhuwiex sprint, da mhux se ninbidlu fi 3 ijiem, fi 3 ġimgħat, ħan inbidlu fit-tul ta' żmien ħalli jekk Alla jrid dak il-progress li għandna nibqgħu nżommu ħmana u kif ħanżommu ħmana, kif bdejtilkom fil-bidu. Mhux billi naraw dal-oġġett bħala dieta ta' ftit żmien, però bħala vjaġġ, bħala sistema illi kapaċi nużawa, nżommuha u fejn bżonn anke nibdluha xi ftit jew wisq fix-xhur li jkunu għaddejjin. Tajjeb, nawguralkom il-ġimgħa mill-aqwa u jkollkom żob bħal dejjem nieħu pjaċir li nista' ngħinkom mill-aħjar li nista'. Good night.